Is-sibt filgħaxija fil-programm dis-sett, il-Prim Ministru Laurence Gonzi evita l-kollox milli jgħid jekk il-kummissjonijiet fuq il-ħlas tax-xiri taż-żejt għall-Ena Malta għadhomx għaddejjin sal-lum il-ġurnata. Mistoqsi speċifikament mill-ġurnalista Reno Buġejja jekk jistax jagħti serħan il-moħħ li l-kummissjonijiet fuq il-ħlas tax-xiri taż-żejt m'għadhomx għaddejjin sal-lum il-ġurnata, Laurence Gonzi evita milli jirrispondi għal dan u qabes fuq xi ħaġa oħra. Fuq il-kummissjonijiet tista' serraħ moħħ in-nies li mhux għaddejjin kummissjonijiet leġittimi. Jiena li nserraħ moħħ in-nies li jekk hemm bżonn noħroġ proklami nuża l-metodi kollha tal-liġi biex jekk hemm xi ħadd li qed jikser il-liġi jinqabad hekk għamilt, hekk nagħmel u hekk inkompli nagħmel. Laurence Gonzi ddeskriva id-dettalji importanti li żied il-President ta' Malta mal-kundizzjonijiet tal-proklama li George Farrugia jgħid il-verità kollha bħala bidla kosmetika. X'in raġuni li l-President kellu jżid l-iktar naħseb ħaġa importanti li l-obbligu li George Farrugia jgħid il-verità kollha u xejn inqas mill-verità. Le kienet diġà koperta dik il-kelma żiedet biss xi ħaġa li ovvjax kien hemm miktub li jrid jgħid il-verità kollha xejn inqas li fil-verità. Il-varjazzjoni li kien hemm kienet kosmetika. Laurence Gonzi baqa' jipprova jagħti l-impressjoni li kien il-gvern tiegħu li ma ġeddietx il-kuntratt lil Tancred Tabone. Minkejja li l-istqarrja tal-gvern maħruġa f'Ġunju tal-2005 tajt ċar li Tabone spiċċa fuq talba tiegħu stess għaliex qal irid jiffoka fuq in-negozju tiegħu u għall-ebda raġuni oħra. Però Tancred Tabone qal li hu ma jridx iġeddida, ġifieri x'inhi l-verità. Jiena fl-aħħar mill-aħħar xi ddeċidejt jien naf mhux x'qal ħadd ieħor. Iżda din l-istess stqarrija ikkontradixxiha ftit tal-ħin wara meta qal li dakinhar li l-kuntratt ta' Tancred Tabone ma ġġeddietx huwa ma kellux idea tal-każ. Ġifieri tixħad kategorikament illi x'seta' kien hemm suspett u xi. Le ma kienx hemm suspetti ta' xejn dak iż-żmien. Laurence Gonzi baqa' jiddefendi lill-Ministru Tonio Fenech fuq l-arloġġ li ngħata mingħand dħul mara ta' George Farrugia fil-preżenza tal-istess George Farrugia. Li mhux vera, George Farrugia ta' xi rigal il-Tonio Fenech u Tonio Fenech allura ħa passi legali kontra min qed jagħmel dawn l-allegazzjonijiet follow. Laurence Gonzi iddefenda lil Tonio Fenech u qal li ma kisirx il-kodiċi ta' etika. Jekk ikun jidher li b'xi mod jew ieħor dak ir-rigal qed jingħata biex jiġi influenzat il-Ministru fid-deċiżjonijiet tiegħu allura f'dak il-każ iktar u iktar għandu jew jirrifjuthom jew inkella saħansitra jieħu passi oħra. F'dan il-każ partikolari żgur li dan ma kienx il-każ.